Jiena jisimni Michelangelo Muscat. Minn Birkirkara ma noqgħod ħattar. Ili nrabbi n-naħal mis-70, mis-sena 70, jiġifieri 54 sena ilu. Dejjem niftakarni bin-naħal hawn f'din il-ġardina hawnhekk. Il-naħal ilu 80 sena żgur. Fil-fatt jiena niġi t-tielet ġenerazzjoni li qed inżommu n-naħal hawn f'dan il-post. L-unika darba li kellna diffikultà kien propju s-sena li għaddiet meta il-Hornet tant kien hawn f'dal post invażjoni tremenda li n-naħal kollu li kien hawn kollu nqered, kollu qatlu. Kien hawn fuq 20 kaxxa naħal, kollha qatlu. Daw li qed taraw issa huma replacement nkun ġibt għax għandi postijiet oħrajn bin-naħal nkun ġibthom minn hemmhekk u rawimthom f'dan il-post. Kemm ilna hawnhekk f'dal post pereżempju fejn dan naħiet kienu kollha ġonna u kull jekk tiġbor kollox kien ikkellek erja kbira ta' siġar taċ-ċintru dan naħiet. Illum dak li ngħidulu progress għalina mhu progress xejn għax kull ġardina li kien hawn inbidlet fi blokka konkos u la darba tinbidel ikel mussa jkollna dik issa konkos biss, konkrit mussa sejjer jagħtik ikel. Allura min-naħa tagħna bħala beekeepers iktar ma jonqos l-abitat, iktar qed naraw qed issir iżjed pressure fuq in-naħal tagħna. Pressure fuq in-naħal tagħna u mbagħad pressure kbira fuq l-agrikoltura, x'pereżempju niftakru meta fin-1992 daħlet il-Varroa u Malta, ħadd ma kien jambija. Aqas meta tfaċċat hawnhekk beda l-beekeepers jimmarkaw jisma' dak kif qed ikollna kolonja fil-ħajja fl-aqwa tagħha fil-qed tibbeżintegraw issir xejn. U l-qerdu 75% tlieta minn kull 4 kaxxi naħal, kaxxi għax tal-qliel li kienu fil-qliel kollha kienu spiċċaw. Il-kaxxi billi tista' jimmanuvrom iżjed fil-qliel salvajna wieħed minn kull 4 tan-naħal kollha li kien hawn. U kellna inkwiet kbir, speċjalment id-Dipartiment tal-Agrikoltura, mhux minħabba l-produzzjoni tal-għasel għax għall-environment il-produzzjoni tal-għasel hija sekondarja. Il-ġid li jagħmel in-naħal mhux li jtina x-xema, mhux li jtina l-għasel, mhux li jtina l-propolis, mhux li jtina Royal Jelly, imma li jdakkar. Nafu aħna l-famuża statement ta' Einstein li jekk jispiċċa n-naħal li kellha fid-dinja tant se jonqos il-ġenerazzjoni ta' umana se tispiċċa fi żmien 4 snin. Mhix għal kollox korrett għax pereżempju l-qumuħ ma jiddependux min-naħal, iż-żebbuċ u dwieli għad-dakra ma jiddependux min-naħal. Imma l-frott kollu jiddependi minn-naħla, tantu hekk ma jkunx hemm min-naħla ma jkollniex dan. U allura fil-1992 l-ikbar problema fil-naqsilna dak in-naħal kollu. Allura id-Dipartiment fuq pariri li ngħata kien ġab naħal minn New Zealand, u tagħna l-friħ tan-naħal ma tagħniex kull ma tlifna, ma pereżempju għal kull 10 ta' kwiet, tifhem daqsxejn ta' inkoraġġiment biex terġa' tibda. Mhux ċara mbagħad, ċara tant ma kienx adattat għall-ambjent u tawwulna b'intenzjoni tajba. Ngħidu isma' ħalli forsi jekk santuhom naħal b'naħal intuhom naħal daqsxejn iżjed kalm, daqsxejn iktar favorevoli biex il-beekeeper in-naħal ikun jista' jaħdmu. Imma ġara dan kien esperjenza tiegħi stess. Tiftaħ il-kaxxa tan-naħal bdana u tara li daħlitlu l-baħrija tas-Susa ngħidula, dina l-baħrija tas-Susa taqbad. Normalment taħdem hekk, in-naħal ikun spiċċa mill-kaxxa, tidħol dbit u il-ħolqien minn kollox jagħmel użu, ġifieri din għandek xema, in-naħal mhux juża għax telaq jew miet. Allura almenu il-baħrija tiġi tgħix u tikol dan il-xama. Din ix-xama mbagħad tirriduċi ruħha fuq boot. Tantu veru ssibu boot biss. Dan-naħal New Zealand jew mhux imdorri biha postu ħal daħlitlu ħalliha tidħol ma qatilix u għamlitlu ħerma. Hawnhekk ma setax isib tarfa u kull ma għamel staġun wieħed għax spiċċa totalment in-naħal illi kien hawn. In-naħal li kellna
ta' New Zealand dak iż-żmien. Jiġifieri għalkemm inti tagħmel l-almu tiegħek kollhom dan naħal barrani ma sabx jirkabtu għal kondizzjonijiet ta' hekk. Jekk imbagħad niġu għan-naħla tagħna Maltija tantija mdorrija bih il-baħr jaqqas biss tersa. Għax jaqqas biss anke jekk ikun rieqed bil-lejl u tidħollu bil-lejl, jekk tidħol bil-lejl dik, da sajdu l-fuqha u joqtala żgur, definit joqtala. Wieħed issaqsik jgħidlek għal ilek dawn il-54 sena fil-ħadd. Kif bdejt bdejn? Jiena il-professjoni tiegħi kont nagħllem l-iskola, nagħllem it-tfal għall-low level. Jisu ma hemmx relazzjoni bejn tgħallem l-iskola u żżomm il-naħal. Tgħallem l-iskola bħala mod ta' għejxin u żżomm il-naħal għax kuntent mal-ambjent għax dollok hemmhekk tistrieħ. Jiġifieri il-fatt li l-bniedem jibqa' f'kuntatt mal-ħolien hija anke healthy mhux biss fiżikament imma anke mentalment. U niftakarni dejjem hawnhekk niġi mal-papa tiegħi għall-ferru dejjem xi 4 kaxxi naħalaw f'dan l-istess post qatt ma kellu qliel, jiġifieri ilu il-papa tiegħi ilu minn wara l-gwerra mill-45 kien bin-naħal billi kien masru daxxa tajjeb ħafna. In-naħal għamilhom kemm jaħdem il-kaxxi u bl-injam u dejjem jinnafhom bil-kaxxi. Il-kaxxi huma iżjed versatili biex taħdem u s-sistema moderna hija bil-kaxxi. U kif qegħdin ngħidu dejjem imdorri magħhom hawn xewka law u xewka lem taqla. Darba niftakar xi ħadd qariba x-xewka tan-naħla għandha mill-studju ta' mill-università għandha fuq 240 kimika fiha m'hemmx possibbli waħda li hija favorevoli għall-bniedem u llum nafu li pereżempju l-apiterapi tingiż tan-naħal huwa tajjeb għal min ibati bl-artrite pereżempju rajna każijiet fejn bniedem li huwa fuq wheelchair wara li għamel kors ta' 6 xhur sena da ġie fuq saqaj ma kienx jiġri imma ġie fuq saqaj m'għadix jiddependi mill-ħadd ieħor għalmenu. ċertu improvement naraw anke f'ħafna affarijiet. Jiena qegħdin ngħidu li taqra tingiż tan-naħal jerġgħu jgħidu isma' Frank Tejfa u tfal jiġru qalb ir-raba' qalb l-għeli tingiża ta' Sużan tingiża ta' naħla. U kienu jkunu b'saħħithom imma jimirdux da kollu. Ġifieri qegħdin naraw aħna li jkun hemm vantaġġi forsi dak il-mument il-tingiża tweġġek teffaħ imma mixej u wara 3 tim jgħaddi kollox. Hija dejjem niġru nilagħbu hawnhekk jiena u ħuti in-naħal hawnhekk ħalluh bi kwietu u jħallina bi kwietna u niftakar anke is-sistema ta' kif jinħadem. Ġifieri daqna 60 sena ilu mart ma nafux x'inhu lavarru xejn forsi dil-wax mod imma kienet tiġi meta jkun diġà kważi spiċċa n-naħal. U mbagħad darba Malta was saying minn Sant'Anna sa Santa Marija tiftaħ il-naħal biex toħodlu l-għasir. Il-bqija meta tara l-kaxxa mimlija l-naħal, kol ma tagħmel iġġib kaxxa vojta, tolli ratu tpoġġi lilha floka u terġa' taqgħod u tħallih bi kwietu jekk irid iżid iżid. Issa dik tkun imqasmek hawnhekk ikun il-brud u isfel, il-biċċa t'isfel u l-brud ikun hemm il-familja qiegħda tikber ir-reġina dbejt jitimgħu iż-żgħar. Mbagħad isu bħal farfett, imma kollox ġosel waħda mera reġina id-bint ġosel, jiġu jitgħu hemmhekk id-dudu li jagħtem u l-ikel ġej. Timber jagħmel fostqa minn dudu issir naħla miratlu tal-ħolqien u toħroġ in-naħla żgħira ġdieq imma full size. Imma da baby ngħidula lata fit-tir dik fil-biċċa tisir u mbagħad ikollha l-pollen biex jieħdu n-nektar, biex jieħdu il-proteina għalli għatu l-ikel u l-għasel fuq. Imbagħad il-fuq, meta jkun hawn il-ġint, il-fuq it-tieni kaxxi jagħmilha bl-għasel. Pereżempju bħal din għandha t-tieni u t-tielet kaxxi, it-tielet kaxxi huwa vojta biex qegħdem just in case biex jekk di t-tieni waħda tintela bl-għasel ikollu u jkun għatem minn fejn iġib ikun jista' jpoġġi żjed għasel fit-tieni kaxxa. U l-qasel kien jużaq qasel mhux għalin għalih jagħmlu u allura aħna bħal speċi qegħdin nisirquh.
meta niġu biex noħdulu l-ħasil, ħanna l-naħal jiġi l-ewwel qabel kollox. Il-well-being tan-naħla ħalli ma noħux ħasil, ħalli dak li għal ftit ħasil li ma noħdux inħallulu, basta u jibqa' ħaj, basta huwa jibqa' jgħid. Dik hija l-attitudni tagħna jekk inti trid bħala naħħal kien-leħ. Mela issa jekk niġi tgħid imma hawn in-naħla Maltija, u n-naħal barrani li qed ikun hawn Malta, jiena niftakar jiġifieri għal snin sittinijiet. Mela konna ġini naħla sewda di tħallija taħdem u tiġi. Meta beda jitfaċċa in-naħal Taljan, in-naħal isfar, dak kellu l-vantaġġ superjuri għan-naħla tagħna, għan-naħla sewda. Il-naħla sewda tant hija mdorrija fl-aks, wara tant li hija mdorrija anke f'kundizzjonijiet mhumiex favorevoli. U dak l-għasel li ħadmet għalija biex tittibża għalija. U issa tħalli l-ħadd jiġu joħodura. Allura hija aggressiva. In-naħla tagħna x'tagħmel? Kif jasal Marzu, April tibda tnaqqas il-mart għal-bduċ fl-aqwa tagħha. Fl-aħħar ta' frar bidu ta' Marzu tbit anke 1000 bajda kuljum ir-reġina biex tkabbar popolazzjoni biex meta jiġi l-ġid. Allura jien minn l-aħħar ta' Marzu ma tibqax tbin dak il-kwantità tibda tnaqqas u tnaqqas fil-bajt. Allura l-popolazzjoni tolħos, allura x'qed jiġi? Mela rnexxiela ġġib ħafna stores, ħafna ħasel biex iterħija. Biex imbagħad ikompli il-popolazzjoni tonħos. Hemm ftit nies x'jieklu, allura l-isport ferħuha mill-kaffa naħal sa' Settembru. U allura indat komplut. Din l-imbirka naħla safra, meta rajta jiena ġiet u f'April baqgħet bit u f'Mejju baqgħet bit, għaliex għax dina kif inhi mdorrija fl-erja l-Italja hemm salt u salt fjur l-istaġuni kollha. Anke fir-rebbija u fis-sajf, allura jietaf li ħadkompli id-bit sa jibqa' jkun hemm ma jimpurtax jkun hemm iżjed ħaddiema anzi iżjed aħjar għax iżjed sa nġibu, imma jekk iġibu hawn Malta għandek iżjed ħaddiema u m'hemm xi jġibu, meta fejn se jiklu mill-asel li għandek. Allura bdejna nsibu l-nies ma veru jagħmellek l-asel u veru jaħdem u bil-kemm ma jġibx iżjed qasel milli jġib in-naħla tagħna għax darba kont rajt li l-sin tagħha l-proboxxi huwa daqsxejn itwal u hija daqsxejn ikbar, allura ħanistomak huwa daqsxejn ikbar, allura kapaċi tġorr iżjed nektar lejn il-kaxxa naħla waħda min-naħla tagħna. Imma daw il-kondizzjonijiet imbagħad fl-aħħar mill-aħħar iservuk li inti ftaħt il-kaxxa u għasel sibt ftit inqas milli suppost għaliex għax qed jikluh. Issa wieħed jistaqsi ma issa inti bħala bniedem li trabbinna ħalilek da snin kollha. Trabbi set li huwa tant importanti kif diġà rajna għall-ambjent għall-ekoloġija Maltija. Iva, tħoss ċertu responsabilità ħanamlu hekk. Il-beekeeper Maltin bħal kull beekeeper. Wara li għamel dan ix-xogħol kollu almenu xi daqsxejn soddisfazzjon saj għandu jkollu. Għadu kif kellna 3 snin, 4 snin taħdem u tagħmel ix-xogħol kollu u ma tieħux għat-tras li aħna l-iskop tagħna huwa primarjament l-ewwel li nżommu naħla ħajja. Imma l-irġal timiti għax sattina rasi. Dak huwa l-iskop ta' imma jekk inti se jkollok naħal b'saħħtu, jekk inti se jkollok naħal adattat għall-ambjent, milli jkollok id-daħal isfel da sa jmutlek. Seta ma kellek xejn. Allura hemm din irid ikun hemm ċertu armonija bejn in-naħla Maltija, il-beekeeper u l-ambjent naħseb dawn huma 3 ħoloq illi huma importanti mezz flimkien. Diġà rajna l-ekoloġija u n-naħla issa kif fejn jidħol il-naħħal. Il-beekeeper Malti li jżomm li kollu naħal kwiet jistamel ġieħ, jġib bil-Malti naħal isfar. ħafna ħajkun kontent. Imma l-esperienza orienti li mhuwiex adattat għal Malta.
Allura qegħdin ngħidu sma' mela ħanaħdu fuq in-naħal Malti. Ġid tagħna stess għaliex għax in-naħal Malti huwa superjuri fl-ambjent Malti rridu naċċettaw. Naf x'inhu jsir, mhux qrajt x'qal dak jew x'qalet ieħor bil-fatti u billi kont nagħlem ix-xjenza jiena x-xjenza qiegħda fija u x-xjenza titkellem fuq fatti, mhux x'naħseb jien u x'jidher li jien x'juru il-fatti intu taħt. Mela aħna naħdmu qegħdin narawha li dan naħal qegħdin narawha hawnhekk. Huwa kważi kollu Malti, però jekk wieħed jittawwa sew għalih taraw hu illi għandhom il-bend saħħa li huwa mħallat mat-Taljan. Konna kapaċi nerġgħu nirkupraw propju għax in-naħla Maltija timxi l qudiem, mhux se jkollok it-test fejn naf kif diġà id-diffikultajiet kapaċi tirbaħhom. Issa punt importanti ħafna huwa l-awareness. Issa iktar ma poplu Malti ġenerali ikkun konxju tal-affarijiet sbieħ tan-naħal li għandu n-naħal, kif jaħdem il-miraklu tal-ħolqien dal-kobor għal dal-meravilja illi qiegħed tara quddiemek. Fatti da qed tarhom bidejk, tnissom bidejk u tarhom b'għajnejk. Jiġri meta l-bniedem mbagħad jirrealizza xi żbojja hemm u x'kobor, wieħed ikun jixtieq jitgħallem iżjed u iktar ma titgħallem fuq dawn l-affarijiet, iktar tara kollox holistiku u tara kif kollox jintegra jitfit mingħajr l-intervent tal-bniedem da sabiħ. Inqas mal-bniedem ibabas iktar jirnexxi dawn l-affarijiet.